Is-sitwazzjoni fl-isptar Mater Dei dejjem qed tigrava. Swali mimlijin, ħaddiema illi mhux ilaħqu u nuqqas ta' sodod fost ħafna problemi oħra. Issa sar magħruf li numru ta' swali fl-isptar Mater Dei qed jintużaw sabiex jinżammu anzjani li qed jistennew sodda f'San Vincenz u djar tal-anzjani oħra sabiex jirċievu kura fit-tul dan minħabba l-fatt li d-djar tal-anzjani huma affullati. Min informazzjoni li kiseb Net News minn sorsi informati l-isptar Mater Dei qed jaffaċċja kriżi li ilha għaddejja għal żmien twil, dik illi l-anzjani qed idumu tul ta' żmien sabiex jintbagħtu joqogħdu fid-djar tal-anzjani, bir-riżultat li aktar minn żewġ wards qed jinżammu biss għal dawn l-anzjani li għandhom bżonn kura fit-tul. Fil-fatt tant hemm nuqqas ta' sodod f'Mater Dei minħabba li fost problemi oħra dawn l-anzjani mhux qed jintbagħtu għal kura li għandhom bżonn fid-djar tal-anzjani ingħatat ordni sabiex it-toppa jieqfu iwedu lill-pazjenti u l-familji il-kura fit-tul. Madankollu jidher li fl-aħħar ġimgħa kien hemm żieda konsiderevoli ta' persuni li daħlu l-emerġenza fl-isptar Mater Dei u li minn dawn il-maġġoranza assoluta tagħhom huma anzjani li għandhom bżonn kura fit-tul. Din il-problema ilha għaddejja għal numru ta' snin iżdissa laħqet livelli li skont dawn is-sorsi qed tħalli impatt serju fuq l-emerġenza, il-ħaddiema u s-swali tal-isptar Mater Dei. Intant dawn l-istess sorsi spjegaw li l-Gvern għadu ma sab l-ebda soluzzjoni għal din il-problema. Għajr li jagħti ordni sabiex l-ebda familja ma tkun imwiegħda li l-pazjent se jkun qed jingħata kura fit-tul fid-djar tal-anzjani.